t tisma RTK 103 wasal il-ħina l-edizjoni oħra tal-program l-intervista mi Fredrik Zamit. Il-mistidna tal-lum ta' fuwa prezentatrici kantanta babuwa minn ħafna Mariza Damato. Mariza, etnu pjaċir li l-għajt l-istedin għal-dan il-program. Insellim lek Fredrik, Insellem li s-semija ta' RTK u grazzi tal-istedina, prezzajt ħafna li t-kallibna u nkapjanajna dan il-program ber-reqqa biex anka nkun istanġi għawnek. Ek, ek, Nassoċjaw kil mariza il-Mariza nassoċjawa ma' l-mużika country. U kif di d-dilim ħabbatijak? jiena jena min jafni qabel inkanta, jena bdejt inkanta, jissu xe 1989-1990, ġifiri ma' kunx tiflan kanta, jisni min imkien. Bdejt Kanta l-ewwel okkażjoni li nkanta kont bdejt jiem għall-banda tal-pulizija fil-fatt anke riċentement qed nagħmel ħafna xogħol magħhom ukoll. Jiġifieri ma kellix xi ħadd li kien fil-familja, pereżempju, jew inkella mort nistudja l-vuċi, imma kont dejjem l-offiċċju dejjem jisimgħu nidirettanti tal-mużika u għidġit l-okkażjoni biex inkanta u kont bdejt inkanta. Imbagħad terġa' qabel il-country l-ewwel festival kbir li kelli għax imbagħad kelli, pereżempju għizmin kien hemm il-Festival Sarġer Workers Union, kien festival zar Kien il-kanzunet tal-Ewropa mal-ewwel jiena fl-1996. firri qabel il-country għax il-country is bdejt minn xi sena l fejn il fejn wieħed. il ġifieri country bdejtu għaliex kont imur nirrekordja u kulħadd kien jgħidli, isma' għandek vuċi tajba ħafna l-country prova. Isu minn hemm ġiet l-okkażjoni. U b'għajt bija u safti t-tazminilu il mużika tijak, għed tiġi ġi rikonosċuta u rbaħtu kol barra minn Malta. Iva, bat l-ewel album li kont ħriġt kien minn għalija 2002 kien l-ewel album li ħriġt. Imbat, jisu kull sentajn jina jisni pjana xaħġa, nejt ħana għamil album, jow ħana single single xaħġa, jisu kull sentajn dijem namel. Xol tijaj, jisu l-iktar li ħattisem ħan jidu ekk, ma bdejt naħdem barra. Għalli xal kemma u malta kelli li sema l-kantri u t kull fejtor jorganizzaw kantri għajt l-ħajċen Imma jisni jumbat bdejt nil ċertu level meta bdejt u murin kanta barra, barra jessu jgħat kompletament differenti t-kanta ma live bands, t ma ħafna kantanti li għandhom ċertu kalibru, per eżempju l-Irlanda, ja, għet mill-iktar postijiet li nħobb mura, il-level tal-mużika country huwa kważi kważi nikkomparaħ ma ta' Neġvil jekk mhux oltre minn hekk għax Neġvil illum il-country ħa dimensjoni differenti minn il country nħobbu aħna l-Ewropej aktar fuq ir-rock, aktar progressiv mentri l-country Ewropew baqa' dak li huwa lejha li lejn l-istruttura ta' kif inħobbu aħna l-country. Iġifieri mbagħad għandek id-Danimarka pajjiżi Skandinavi hemmhekk il kantri huwa kbir ukoll. Aw Malta l-mużika country? ija apprezzata. Ejna jidu li popolari maċertu etajiet. Apprezzata dejjem minna nemmen li kull artistu apprezzat, forsi nistaw aktar nuru li etna apprezzaw. Għax fil-verita nkunu għedin, imma mandurux, jisnu uh. uh. zommu naqxen l-ura. Imma, per eżempju, tmur t tara, per eżempju, zazah matanx. mm. ma matanċu, ma tanċu għom iġħutin. Jow, ħampoġi li iħobbuħ ma jafux li iħobbuħ għalix jek tisma per eżempju radijiet lokali, tinduna kemmet u doqo mużika kantri u ma jafux, e? U ma jafux. U dal-axar, ma nafx minn kienem xie artista kbira nsejt li mwahda jim. Għandek Taylor Swift ħarset mill-kantri, Bjonsi ħarġet kantri singil għalix. ħarġet album fil-fat kollu. Għal-kem fil-kamp tal-mużika kantri fil-ġenru tiju, ma tanċ marta, jepe, ċifiri jaktara forsi il-charts, mhux qiegħed fil-linja tal-kantri daqs kemm forsi naħsbu aħna, għaliex huwa kantri pop u aktar immira tas suq biex jimbieħ milli aktar għandu elementi kantri fih. Ġifieri meta ngħidu għandu elementi kantri imis mal-Grand Ole Opry li huwa l-istruttura l-Country Music Association li til-għakku tilqakku tgħidlek isma' ija u għati xxoti għak fil Aquma. grand u e l-opri, sisse bjon seda ma mal għallura emmek jurik jidentifikak li inti kantri, ġi fil massibx li għad identifikat pala kantri l-album, pero mbati s-sales enormi kienu, madwar id-dinja kolla. U inti stess tajt forsi ma jafux li għati jihdu pjaċir, jow, li għati s-maw kantri. Iva, dik verita. Taħseb li minħabba fekk il-mużika il il kantri t-istatin eret mażmin. Iva, lokalment iva, jekk ma noqogħdu x'attenti iva. U fil-fattar l preżempju m'għandix kantanti żgħar illi huma fukati fuq il-kantri, mhux bħal pajjiżi oħra. Per anka pal eżempju, jek tmur Franza, l-Olanda, Ġermania, anka s'għalija, il-ġarin il-kantri huwa kbir enormi. għawek. Għawek, le, imma wekk għandna daqsxejn xi ħaġa li li tippreokupani ħafna. Iżda zaħtana huma mhux ħafna fuq il-clubbing. فالموسيقى الموزيكا تاع الكلابز الكانتري فيها ما تدخلش الكانتري يا موزيكا سوشيال هفنا يجي في ريا كتار ربريزن بيكون جارتة تاع الكانتري تندونا للمنت و اكتر سوشيال فولي اللي هاي كانتا وما الكانتسون التتيا كيا فوهم تارا زازا هم هالتي ما, ما نستمت زتا مش زازا بيس احنا ويك يكونوا زازا ها زازا يولي أكو ما نجدك التهليت جي في ديك ديك نرا nara da xejn e, nuqqas, naqra nuqqas. Min huma l-artisti li jispiraw mix-xena internazzjonali? Hemm ħafna. Pereżempju, meta ngħidu partin, iħarsu leha għax hija kantanta u nazzjonalment internazzjonalment magħrufa meta doli partin jiena jina, jina taffaxxinani l-aktar. Għal-mod kif tipprogressa, pereżempju għada kemm ħarġet album rock kidbet aktar minn 3000 kanzunetta. Ġifir, <gabar> jina nħares li għabħala imprentiner, per eżempju, li jgħab persuna tal-biznis, għanda suċċess, doli partin għanda. Għandek doli, għandek dik sistempi pida. Ġifiri dan huma team parks gbar, enormi, li miljoni tani simurru fjon fis fi sena Għamorċa ħagħa, eħ? Ej, valem, hoppimur, jena Ġifir, kultan zmin immur. Per-reżempju, li partin li għamlet il-librerija tfal, għal dawk kit tfal, per li għandhom nuqqasijiet, li għandhom ċertu dizabilitajiet, il-Magic Library taħħa. Dikat impressionani, f'do li partin li t-ħuħsib li tfal, anki li mandom xieġifiri li ħuħsib li t bat il-kodba. Iva, t il-kodba. per il vanderbilt University taħtom ma nafx kemm il-miljon u li s-sessam l-Taylor Swift biex jizvilupaw il-vaċin tal-Covid. Iġvi dawnu ma forzi għabarit l-inna ma tanċa stodna, kem jamlu ġid dawni l kantanti Ekku, u fil-fatja, nabina ma li jatlek l-għuħet, etten, eret il-fat li għangmal ta' natu kas l-artisti ċertu artisti. U ċertu artisti uħraj bħal ma t-s-semminti Partin, jisa ma t-ezistix. Jow, jek toħruġi l-aħbar, ma t-iħkitja. Jow, waqqaf nan nsegwu għom. Ekku. Iġvi dawnu Partin, u għafna nsegwu għom, jisa s s s s meta d dizajn lawdo li partin ħol it-tikketta tagħha Sugar Hill għandha il grup tagħha l li anka jmur fuq mixkut fuq il-mużika dik li ngħidula Bluegrass li għal mużika dik li ngħidula Mountain Music. Għaliex forsi għandna nasoċċaw il-country din xi li forsi jridu naħdmu daqsxejn iktar fuq. X'inhi l-mużika country fil-verità? Il-mużika country hija taħlita ta' elementi ta' mużika u strumenti li ġejjin minn diversi pajjiżi l-eruq taħħa u Ewropej. Ġifiri meta tajt l-Irlanda, Franza, dawn kolla n-nies li kienu ta' diversi kulturi u ma' kienu xin s-senjuri dawn, dawn marru jisibu il-ġejjen taħħom ġdijt. ħadu maħħom kollox, ħadu maħħom dak li kellum. Min kellu ħafna, ħal ħafna, min kellu ftit, ħal ftit, minn ma' kellu xejn maħħal xejn. Imma bat għandek surmenti li ġejjim il-kulturi totalment differenti il-banjo li huwa għawet min istrumenti l użaw fil-country u Afrikan. Il-pedal stil li ja mill il-Hawaii. għandek elementi kontrastanti ħafna li l il-ġurnata nafuhom fi fil-stil wieħed. Iġiħu li meta nejdu l-mużika kantri mi kunu għedin nizbal bil kbir Għalix ija mużika l-Europeja li ħolqot il-mużika country fil-fat qabel kien jisejhu la hillbilly music. Il-hillbilly music hija l-mużika tal-fqar. Ġifini, minnem hemm il-kuntest tibda, aħna minn aħna, aħna minn xiex aħna maġunin. Jek tara l-mużika irlandiza fil-dimensjoni tagħha u l-mużika maltija xfija. l l-kant u tmur mullura fil-snin, jessib l-mużika maltija, hija simili ħafna l-mużika kantri tradizjonali. Ġifini, jek jiex tanew le, hija kbira. إما إيه إيفا نم اللي إحنا ما من ديك التيب تا موزيكا من من تراديسوني إيه؟ تا أنا إيه بم... ما أدي نمّك على أوروبي. متى تعمل البرنامج في التلفزيون؟ تعال موزيكا كانتري. لما ما تقصبو لي يجبدو. il-telespettatur li jduk Il-simpatija, edha lejn ċertu kantanti, ġifiri li ktar li ktar li hobbu ma ġoni doli part. Jibqaw. Kem bil-dawk jibqaw il-gbar. Pana ma nibqaw marbutin mal-passat u ma s nibqaw marbutin mal-mużika u ma kantanti li ma dom xmana. Ta' pretza minn fejtel u kif waslu mdaw l-ħafna minnu ma kellum xejn xfir kis semmi temmi għine, dolli partin, dawn kienu faqar estrem, ma kellu għam xejn. Issan jina ma mux għal-mużika amerikana tal-lum, immur l-aktar għal-tradizjonali dik li għarlandiza, per eżempju, l-Ingliza, Franċiza, għal-i xiktar nistaw nirrelataw. Issa xin il-differenza li jemmek għandek element qawwi ta' zazah li juma kbar ta' seminating Carter, Derek Ryan. Kliona Hagen, forsi minni segwi programmi tija jaff xinnejta xie segwi daw il-kantanti. Imma ma naħsib l-fejn immurru tant l-bot, jekk immorru pajizi li huma fl-Europa, li huma viċintan, imma jekk dik il-mużika li għahna imdorrijin u toġobna bija. Imma xet naraw, et naraw element zazuħ, għallur et naraw il-futur. Kurzi ta' xaġa koltat li betta kolnet nilt-għajna u betta ta' il-program fuq il-television, t-tottar ma' kull darba dakil.

Apparti minnek, ġili kien hemm istanzi, per eżempju, li t-noqot minnu George Jones, u minnu d-dolli, Allura għallura ek, mandiċ, mandiċ t rasi, naf minnu ma, naf u l-prodott finali l-esti jena. Ekku, għagġi l li studio tal-kantri, tal-kantri tijak. Et t televizjoni, Mariza, pero inti l-eroq tijak u ma u radio U għandek karriera twila fil-radio, mux ma stazzjon u għedbis. Kif dik il Jena bdejt jisu xi 23 sena ilu radio, jew kont dejt l-ewwel ma bdejt Radio Kottonir kien t nittaħriċ di darmanin. U mbagħad kont mort idin radio, għamilt karriera twila idin radio, u mbagħad Super One One Radio, ġifieri radio qatt ma waqaft jiena, ġifieri minn sena sħiħa qatt ma kelli Jifiri. xar xarejn tlieta ġi nibqa' għaddejja radio huwa xaħġa l-nħob u l-kuntat ma' s-semmija xaħġa li jgħakruċja li għalija li z il-kuntat. Ġiviri, jtik sodisfazzjon ti għaw il radio Il-nis imxew mi jgħak taħseb jow komplew jgħibru ma' z-mim minn stazzjon. Għalli, il-bidu għanajdu għakifin, il-bidu k'indifferenti. Il-bidu kien però pero jina radio, per esempio, Super One, One Radio, issa in-20 sena, ġifir, f sena għandek il-semmija ti li em li kibru miaj uh -huh. kienem min, min anka sfortunatament ħallina ġifiri ninduna meta uh -huh. ta ma jibqaxi ċempel nejt aw nekkaw xaħġa ħazina ta xaħat ikun regolarment ċempel uh -huh. un um, bat nistaqsi jidu l l jow mart tal-familja in kun uh nafi parti minnek jissemmi un hu għost kalli jafdaw fija ċertu għaffarijiet perżemp eżim xinkwit jikla ħajdu l-ekofer ovjament imma uh -huh. tkun taf ċifri jafdaw fik u għandhom dik il-fiduċa fik. Dik xaħġa li t-tini ħafna ħafna soddisfazzjon. Ija intimita għi. Ta' xej diffiċi, tarba d xe darba? Ma' naħsibx. Naħseb il-radio u xaħġa li jenu nħosni neċċella fi. Allura, għalli television le, ma' r-radio u xaħġa li jenu nħosni tappartjeni fija. Ekku il-mużika fil-lokandi, inti dorija fi zmin fejn kienu voga iktar u l-kantanti maltin kellom iktar opportunitajiet fil-lokandi fil-destinazzjonijiet turistiċi u l il-ġurnata jisom etjon u battew bil-kbir. Jina niftakarni kontin doq fil-lokandi 60 minn 70 fil ġimma L-unika ġurnata l-mkontin doq kienet nartat li kienu kunem il-futbol l-għarru kienu Dik il-ġurnata libera. Imma ġili, per eżempju, kienem postijiet fejn kont, jt'insemmi l ħar jissu lejla s-sindisajn, bidu tas s s fejn, u l-qoddim. Konna namlu il-Country Music License nsemmi l-Mibkivin Slaus, per eżempju, ġo muskat, kien jorganizzaw kol, kien ġili kollin laħgħazawġ postijiet. Ġili kontin laħgħaklu kanda naħt s ta' Malta, nsemmi għax maħdiġ tazist il-ġerma batnit nitla sparata l-laħa, ximkien jihur, per eżempju, ċviġi li f l-laħa, zawċ venues differenti. Illum jisu iktar il benzi iktar fukati fuq tiġijiet, per eżempju, iktar mill-li fuq l-ukandi, għal-kem ċertu l-ukandi għadhom iżommu dak il istil tal-pjano bar, emmek joġobni. Għalix, pero turist il turist sar iktar bar, barra jifittiex bars, il-big screen, il-karaoke, l-element ta' li jinti mort flasġija u rilassajt jew mort t-sfen. Għetin, letteralment, etin ftit ftit, ġivi dak it tip ta' turist, mux madu xieġi ta' imma maċem il-bżon ta' dak l-entertainment flasġija. Ma' ħasrax Diġab bħala artisti ما تستاش تعمل الفول تايم جوب تاعك لا لا انا كنت انا نيدو نيدو بتربوريه بصح البوريه انا كنت فول تايم انترتينر ما ديفيش مش على كل خ خات... مش كل حاجه عملها؟ إسا في المومنت ما نحسش صارت ديفيشلي دي صارت ديفيشلي ما دوش للهوب ال... ال... ذاتياك تاكل يوم أه. من الكانت أب... اه دو ما مش في ذاك الجينر مش في اللوكاندي وفي البارز اللوم اللوكاندي والبارز tara li jem bidla totali. Ġifiri l-entertainment madux, mux madux importanti, madux parti mill pakket għat-turist. għat il-respons tal-turisti għal titlanti atlanti artista maltija u jaraw fil lokanda Jiena mekk. Kienu japprezzaw. Jiena, nara il-parti l-ħazina. Għalix inti meta tmur bħali barra, ħafna minnom l la tkun barra inti għalmenu jina eknamel jek edha barra jibdew jisaq suk meta laħjar zmin li tiġi Malta fejn u ma laħjar lukandi fejn laħjar li nfittex bħala location fejn u ma iktar postijiet li għandi mur inti ħatti jom dit-tip ta' informazzjoni imbat il-missoqsija il il tiġi awtomatika automatika fuqek inti fejt kanta fl lukandat kanta fejn istan sibek fejn istan arak U emmek kumbat jinħollu dak il-vakum, dak il-bax, sa tejdilom, għal-kemina ma mux fl-istess post. Ikolli okkazjoni posti differenti. Allura, dik kont insiba kom da jenni kon nejdilom jek tiġu malta nar terba, jom l-arċib tinkun dik il-lukanda partikolari. Emmek dik jenna nara naqra nuqqas. barra, u nara l-lukandi barra, u nara hemm opportunitajiet. Iġifiri li dawn l-affarieta għadhom, Barra imma Malta, sfortunatament edin bil-mot il-mot nitilfuwa. Xista jisir, għallura, biex artisti bħalek u oħrajn, li forsi ma jirġaw sibu postu. L-għalmet, sidintal tal lokant iddu jifmu il-li jek inti għandek turista kvalita u il ġurnata ta' barra. U kem il l-inħol u dawn il hop on hop of buses it-turist sar iktar jimraħ, sar iktar s-sirċo bċertu posizzi saru iktar ċessibli, għax ma t taħseb kif ħatasal, immandek il-mappa u ħatasal, u jek ma wasal tista t-tasal laħda, dawn ikunu 48-hour packages biex inti t ma kollox. Allura turista kualita flaxija ħaj fitta ximkin għal-kwiet, x'imkien fej jistaj rilassa, jow dak id-drink, u jipoġi bil-eħda, u dak li najdullu namlu l-winding down. Allura turista kualita dok laffajt ħaj fitta xomġi Mina unekna me l-appell, illi appart li toħlo għall-artist. Etta t-dikis xaħġ ekstra, x-dikis xaħġ ekstra anka l-min jiet fil-lukanda. U t l-level tal-lukanda ti għakmet inti toħlo entertainment għandek il level qed jitla tal-lukanda. U fl jien, naħseb li fejn u koll l-imsihba soċjali ma l-għverni t fuq dawn l-affarijiet, ġifirik kem importanti l-indahlu l element Ġifiri, kont, terġa minn ġaqqabli, minn kien iqbar minn jgħidli. Inti kont diġaqqabbattit rritan nizla, il-ħakti jisna me ta' bdejna ġifiri, minn kien qabli, jgħidlek li kien jiexu jaqla tips minn l-entertainment, jina tips ma' l ħatomx per eżempju. Jidiftakar l-lensu, l-lensu għuzman kien jgħid l-atmosfera kien għad differenti taj, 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 taj. Ma kizmi, pero unti jettajt inti li tips naqsu, ġifiri. Ma, ma Sa xa dattant inti xorta tajt li kizmi sabieħ, ġifiri. Kizmi, tajja pali. Ja, ġifiri, pero mbatani biex nejt kollox, kantanti tal-kantri ma tanċkinaw, u ma tawx, ma ux fil-verita. Allura, jek tittamil a team d-night, jek tittamil ġurnata fil-ġima kantri music, flukanda, ma tanċkellek ħafna fejt imraħ, kellek il-Country Brothers, zek iżmin Marlina, Raldo, Memphis Tony, liħallina, Johnny G, kienaw il gm cash band, ma kien xaw xie ħafna minn fejt għazel, ġifri jek kienaw 10, 12, konna ħana u konna jisna il-kejkini bej bejdawk differenti, hija differenti. Ħanamlu pawża qasira inkomplu ma' Marisa Damato magħhom u ftit tal-ħin ieħor. Inkomplu bil-programm l-intervista fuq RTK 103 il-mistiedna tal-lum Marisa Damato. magħhom Marisa tnu pjaċir titkellem bil-passjoni il-mużika kantri tfisser ħafna lik. Jena l-mużika in ġenerali iħajti, ġifiri niftakarni tifla l-kemma konċin kanta, ma dejjem konċin hos nista' Ek, konnejt jena nishtiqx darba ek provan nkanta, ma jow għatma kell l-okkazjoni, il-mentalita kienet differenti studja laħama l iskola Kont il-kbira foster bħahwa l gbira il-kbira dejjem tkun dik il-persuna li forsi lura l għura il-ġenituri zommu lura. l-ura. ħafna farijiet, imma il-mużika il-lum il-ġurnata jena ħajti dejjem niprova nikċirkonda ma l-mużika. Insemu ħafna l-mużika country ntiħriġ diversi albums u album riċenti mhux fuq l mużika country għandek il-mużika gospel. Iva, tnejn nej Il-mużika gospel tħalt fiha anka permes sox-xogħol għal għaliex jiena nagħmel il-shows barra minn Malta, jiena parti mill-filmek grupp li idur anka l barra u nagħmlu weekend isek mat għandek weekend break hawnhekk jiġifinti bit tibbukkja l-weekend break. Imma huwa weekend break country ġifiri jena naħdem martisti bħal filomena begli, Sandy Kelly, um, bata jende kantanti zar li semmejt lek like bħal David James, per eżempju, um, ħafna kantanti, għandek mm -hmm. taħlita taħli ta' kantanti zar u kantanti mm -hmm. li huma per eżempju, filomena għanda għandha fuq 70 sena u għadda t-turja. Ġifiri, jisek għandek l-elementi, l elementi kolla. Issa, l-irwol tiegħi għapalti li per il-ġima ikoll il-segmenti għaj u s ikoll il-segmenti il-ħat fil-ħodu namlu l-gospel hour. Dik tkun fidejja. għal min minn emġit l-idea li noħroċ l albums sal-gospel għalix dejt nara interes gbir. U mi jgħak t-kellim tanka ofer. Liktar l-albums li jimxu barra ti għaj t ta' u ma dawk iż-żewċ albums. Prejsem u mi jgħand għodda xekissimum. Ifitxu għom ħafna. Għal-fejta xsepp ifitxu Xinu, xiem speċjali fiju? Jien naħseb li ovvjament il-gospel country huwa mifrux ħafna, forsi huwa Malta ma tantx huwa popolari, imma aħna nitkellmu pereżempju fuq turist, it turist li jiġi għax-xemx u għall hawnhekk. Aħna hawnhekk għandna element tajjeb ta' turist turist reliġjuż li forsi ftit idimna fuq bħala pajjiż. Għandek pereżempju kunċerti kbar li jsiru li jkunu kunċerti spiritual songs. Ġifri għandna fejn naħdmu fuq dak l-element li Em bħad pieċin ħadd nara l-Eleonor Kassar riċentement ħarġet single gospel u Glenn, Glenn Vella. Eh, naħseb li għandna fejn anka niftħu ftit fuq dak il-kunċett. Hemm xi ġenru ieħor tal-mużika li tara tinvolvi ruħek fih il qudiem Jiena l-mużika Maltija taġobni ħafna. U nħu gost li għanka etna rawa timxil il l-num. Konna jisna għafna, Niproduċu l-mużika bil-Malti, anka bħala xandara fuq il-radio, kena kanzunetti li konna nduqodjem li l-u maċmatanċ kena jew jowin ke l, -l lazla -la li kena ma keniċa adattati datate u kanzunetti antiki, recordings antiki li forsi konna anka nżomu nxeklu mill-insemmawom. Il-lum il-ġurnata anka festivals bħal mużika mużika, edin anka naraw il-prodott lokali kem tela fil-level. Unna rawan anka li promettu ħafna u li tajni l-spazju li kien il-loma biex jesponu mużika tagħhom taħħom. l-kantanti nitfaw kol fl-istess livell kompozituri u l-auturi li minn hos li għet għum bizziet importanza. l-kanzunet torra jitim imma minn kittiba. U l-istoria taħħa, għatmu bizziet. Issa is naħseb li kollin naqbad ġeneri uħra naħseb il-rock joġobni, mux rock rock estrem, ġifiri, imma l-rock li huwa parti mill-kantri li tajjeb nejdu l-ħareċ mill-kantri. Għax meta tajt li dimen blues u rock, l-RMB u rock, ħarġu mill country ftit ħarġu minn ġo Memphis, ġo Tennessee, minn ġo Sun Studios, minn fej rekordja Elvis, fej Jerry Lewis, li kien rocker, ma kien għaxa la' play il country Ġifir il-rock naħseb u għagġenru l Li nisimak titkellem, għax jitnajdu mux bis kantan tal-bat kanzunetta, imma ir-reċerka tiegħek fuq l istorja tal-muzika Kantri, da fik, ġifiri, titkellem fuqa, mimil fejġit. Ma tistax tamel, ma tistax jina dajem nemmnek, dadina, għabel ma bdejt in kanta l-Kantri, jow b'd bdejt. Kont mort l-ġemat neġvil. U kont mort, per l-Hall of Fame, tara l-espozizjonijiet, t-istudja fuqom t kodba, dok izmin konna għadna bil-VHS, t-ixxil videos, il tagħhom. Ma kellix internet. Ma kellix internet, għallu t Eħe, ġifiri, jena nemmen li meta qed kanta u l-kantri għandu element għawita mm. dawk li ngħidulhom heartfelt songs jew inkella dawk li ngħidulhom autobiografiċi, ġifieri kitbuhom fu fuq l-istorja tagħhom. Hemmhekk tifhem aktar x'inti tkanta. Tifhem aktar dbatijiet, tifem aktar, aktar, tifem, tifem aktar l-istejjer u anka l-isfidi. -um -um u l-lum kantri għadu jinkite fuq daw l-affarijiet. Kellu għarru fuq il-mużika, kellu fuq il-radio, pero hemm passjoni oħra. U ma l-eqtate su xek. il animali inġenerali. L-animali. Kif dit li mħabba tijak l-l-animali? minn dejjem kelli animali d-dar, ġviri, kontifla, kena animali, dejjem kelli klipu, l għattusa saġi, ġviri, kontinejġer, metaġib, l-għattu d-dar. Jina ħajti ċirkondata bl-animali, naħdem fis segretarijat tal-ħasin u tal-animali u voċifer ħafna fuq l-animali, fuq l-well-being fuq idrittijiet drittijiet li forsi ftit nitkelmu fuqom, id-dritt li għannimal għan irriti kollu xelter, id li annimali jekk marijt marit t-tihdu forsi l animali najdu t u jxrop u proteġiħu t-tihken, pero għajm ħafni namlu. Bittat najdu s-saqam ħafna, jina, jina nifek, u għasugġet tal-qalbi ħafna, inti ktar involuta. Ix nistaw namlu iktar, għax nisimaw ħafna, specialment mil-Covid, law kem intremew, animali barra. Għax għan il-bnidem u egoist, il-bnidem l-animali fitxu għax it-ihwens. Mux fitxu għalix u għaparti minn natura u għaparti il-bnidem u l-animali u maħħaġa wahda, jisna l-animali aktar edin maħna xanna bżonnum. Mux għax edin jemma xanna għanna d-dmin li proteġu għom. Iġi firri l-animali, ċertu għannimali ġew istinti għax il-bnidem kien egoist. Ra flokra zbuhja taħħom, ra xħajħu minnum. Il-fat li jgħat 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 fi zmin il-COVID. Metta konno maqfulin ħana id-da' fuq Facebook, kullħat jara s-sibtu għattus, kullħat bħedaj rabblan. U għadda daw spari xewi fuq il-social media, għax u s-fagħina kemem. U għanka ċertu, Iva, Fredrik, għanka ċertu breeds, per eżempju, dak li ju trendi. Per eżempju, għamilna ħabta, għax kienaw il-101 dan il il-film kullħat bħedaj il-kifta dik il razza umbaddejna nixxu l-Pomeranians, umbaddejna nixxu xitsum. Issa bħalissa il-dak li najdu strong breeds li għaw problema kbira fuq l-strong breeds. Għalix l-strong breeds jridu ċertu eżerċizzju, għalix jridu għandhom ċertu enerġija li jinti t-tarmi taħlilom. Iġifri ma t-istax jinti t-trabbi strong breed umbatta ġo appartament. Ekku Un um baċ bajt minnu un baċ infetti l-lek mm. pretendi li t barra, jew in kella mm. overbreeding, jow backyard breeding, dawn rridu ġifir e fil-palissem, mm. l-leġizlazzjoni fuq mm. dawn l-affarijiet, ma rridu narfu aħna xinu ma responsabilitajiet taħna li aħna namlu dak il-matching mal-annimal. animal kem għandi ħina liħ, kem għandi spazju għalih, ġifiri, għabbel ma nishtru, d naddottaw, dejjem maħna dejjem imorru għal-adoption l-ewel, jgħak t id dok section, jgħu t-morru għan santwarju, taraw kemem klip. U mux klip bes li għahna u ma klip li u ma per eżempju, dawk li nejdu l-om klip ta' mix breeds, manka klip li u ma pure breeds, ġifiri l-ewel ma t tam li għak t-tidu vera men tridu l fi santwarji. U għant l il-welfer, minn din ibdew. Umbaħt tarawk, imbaħt jem personi professjonali ħafna li jgwidawkom li tmorru anka qabel tiltaqaw mal-kelb, mm. tamlu dawk it let sessions, erba sessions. Għaxu mbaħt importanti li nsiru nafu l-annimal. Jena nemmen li għannimal jazdeku, mux tazdu inti. Jena, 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 Ndbo darba fil-ġima xaħna għedin diversi fider, zħal-l-kull għandu l-ġurnata tijaw. Għandek għandek id-bati tijak imma, kull fider għandu id-bati tijaw. t ċinu ma' l-ikbar sfidi ta' fider? Jina għasnejt li kell kel ta' għad l s L-s-fidi u ma' l-vetz, per-reżempju, meta tafli għandek, per-reżempju, meta ninduna li maġiċ t-wet jew t-nejn, nibqa' nibqa' fejnhom.

inti tittitma. Inti titla u tindokra dawn il-tatis, tittmur fejn. Jarfu, jarfu l-ħosta l-karotza, jiġu, jiġu xinti ġienti. Ikun jafu l-ħin. Ikun jafu l-ħin. Jisom għandhom timer. Ejfa. Pero jiexax, għal-bidu forsi jidrak il-qattu, forsi ma' jafdax, jidra r-riħatijak. Pero mbat, tajtint, fil-ħinijiet, bżonnijiet l-oħra. U dak mhux faċli. Għax ma tkunx taf xa. Ma tkunx taf. Għattus ma, jow kelb mux ħaj inti tinduna, għattus per eżempju, jek għattus marit, jow xaħat velenax, mux ħajmut lek fil-post fejjiex. Imma jitwarra, u għahdu jimu li mut. Ġifri, per eżempju, ġili kellna s-sanzin s li il-bot, mbaħt jikunu metu, sfortunatament. Għifri, rridu għankan investu f-soċieta li għal-enim il per eżempju, tinduna per eżempju jek tara kem maħna għetikonna, kem għetikonna kunta kunta tfall mal-farm animals, mal-animali mm. tal-urtsietziet, ftit. Mm. Mm. Kem għet inħallu tfall jiġu f'kunta t-fiziku maħħom. E kem għet inħallu tfall li per eżempju morruġu farm u jiġu maħmuġin id-dar, għajt -la liħajja għela għajt t tfall jisna t-fall rridwom spikken spin. Li ma jistaxi kun dejjem, laqqa se t-fall Imma daw kum għaffarieti l-t-fallem jittibni l-om il karatru taħħum. Ekku, u l-annimal jistaj għallem ħafna li t fall u kolli ġifiri sens ta responsabilta et ġifiri. U l-animal, er er <laughs> well, it tfal jitalmu kol, met inti t it-ġibon f-kuntat ma l-animal tal irtsid set jitalmu kol, id-batija tal-raħal. Jitalmu kol il-prodotti minn fejġejjin, kemem d-batija, per eżempju, biex inti t-tihul ħalib fil-ħodu. Iġi fidawnu ma' farijiet il-forsi ftit naħsbu fuqom. Għetin waslom, taġu l-iskel, per mezzalet stock farming, per eżempju, etin nimxu għal dak il-kunċet, imma per eżempju, f'titilu kena l-agrifer, tara t-falicċa s-sawa għatmaraw baqra, għatmaraw oġol, għatmaraw naġa ċifri d-emu għafajzi. Interessanti li għed inti u għed t il ta' fej sejra. Għal-kem jena trabbijte, għal-kem jena n-nannatija jkella kont fil-kuntat ma' l-annimali tal-irtsizet. U t li daw tal tal u kol. Iva, jena, n li għad għati ku iridu jgħamlu għan kamin ġal-iskejjel u għati għad mutafu għad il għad li għad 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 il għad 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 xaj uħloq l fidi gbar li u kull minn ħajkun għet jaħtem fuq. Mux li dwar il-santwarju, dak forsi. Il-ranning tijaw. il zommu li jaddi sena sentej, erba snin, għaxa snin. Kollox, kollox, kollox. U jena nemmen. Nista koll. Iva, pero jena nemmen li jem ħafna nis dedikati ta' f'dan il-settur. Li kif tajt il li s-sejħa jġu sebajn ħaj kontat li. U jessa xie sebajn għattus, pero em fejn estendu, ħġi għan għana u l-bżonniet. Pero ħatibda bil-bir sebajn. Ejva. Għattus. Jessa sa, ħġi firin nibdew, għax imbatem proċess kif id-daħal kolonji, għax inti imbat kolonji, jizek għandek l alfang tal-grupp u għandek kull grupp għandu l-alfa tijaw, ġifirit u għot attenta l-imbat me ta' d-daħal, sistema li għumbat jitalmu jiexu Ibsa. Ibsa, ma jina d-dijem inti dek tkun u fukata fuqa u s-sib minn jajn jek għafna nis, jina namel kuntat ma għafna animal lovers u feeders li kolla l-antana u li naraw li l-animali. Jon su fejn hemm bżon li jonqsu, u ġifri jek għandek triq u għandek feeder u għak kontrollati u l-animali ta' t-esmu ma neutered. Pero barra u għabarra. Barra u għabarra. Ma' għu minn ta' memx għalfejn neħu kull imkien. Għax fuq kollax il-tatis u għaparti mill-identita ta' bħala mediterrani. Għallu marridu xin ħasru dik l-entita Rajna, jina nitħassru għafna ta' barra. Rajna ma ta' għan episodju partikolari f'moħi kime ta' kont noħroċ nitma fit-8 ta' filaxija darba mort fit-8 u nofs. Il-tatis jġuħ dejja, flokki firħu għaxet nitfad l-għum li kell, jġuħ dejja u jitil u jġrunna għal oħra ta' fitri. U pattern kien, fl-istess, Mort naara, yiju, u mort nara u jiġu u jihduni niħdej attusa li t-tajret u li kienet imweġġa taħt karozza. Ġifiri, il-sens taħħom u koll, ġifiri, rakemna jidu għannimali. Għandhom il-sens, ma kilux, ma marrux jiklu, ġifiri il fat li semmi jinti l-kolonja jkunu draw il-xurxin u hija importanti ħafna li ma xurxin li ma xurxin xaw min jaxsep u forsi t tkellem t fuq għanti, t t t minn kolonja u u

u forsi ftit naħsbu fuqa għalek important il-neutering u għanna neutering campaign bxejn għal feeders u għal kull min għandu ta' tisan karġeji minn ġoġonna tal-ġirien jew minn ġo liqi tal-madwar illum għaw sistema tajba ħafna kif ċempel ġifiri għandek free li iċempel u jigwida kif għandek flima klinika għandek tiħdu biex jissewi ħattus. Ekku, u li serbi u tajb najdu li ġili ikollom 6-7 xur jħorġu tqal. Iva. U għan Eh, għandek koll il-mart relatat mal-imbreeding, ġifiri, ftit nazbu fuqom dawn l-affarijiet. Imma u importanti ħafna u xista jisir biex nadukaw iktar il-poplu. Għal-issa d kampanja ta' neutering, jgħak neutering campaign, jgħak national neutering campaign, ġifiri nazjonali. Inti jek għandek għattus li jgħiet barra u jgħak miex neutered, inti tista toħda u sew tamil it-tiswieta ħabxin. Ġifiri jgħak tista anka li flet s fil konsilu lokali fejn jistaw u kom iċemplu anka l-153 u jajdu l-kom fejn għandkom anka ta' l informazzjoni ġibu biex ta' koma t Tista' mal program skieħ fuq l-annimali. Għetnu ma' n nitkellem. L-annimali mwal istess bħal passjoni bħal mużika. Għaxi tuni ħafna ferħ. Jena li ikbar biza li għandi, jena zawġ biza ta' għandi fajti. Għajdi, Għafna minna għidun il-mewt, ma dik kullħat biza mill-mewt. Jena zawġ biza ta' għandi fajti. L-ewel biza hija meta jimut li pet. Namel ġimati, jena ma nistax niġiftijaj, meta jimut li pet, jiena nkun vera f disperament, desperament, ma' nkunx nista nikkonċentra u nisħafu għadin forsi li kunem li f-speċiali, għax il-mot inti kun jisu il-għandek, jinke li qtates kienu il-om 22 sena. Mamma mia, għatma kell li dik. Dijem nejt, kuku kienet tifla rabbejt, t l-università biex n-nejda bċajta taġifiri. Imma il-veritajja, dik, u parti minnek. U l-gbizal oħra d-dimensja, dik ħafna. ديك هي شهر جاي اللي تبزاني اللي اللي على قالها تجي فوقي الفات ما نعرفش من يزورني يا هي شهر جاي لي يا لي يا تقسم الال بو <applause> لك لك عندي عندي بزاع مش من موت بيرسي عشتك يا بروتشس لكل بنيه دمرت دمنا Imma li jinti wasal fċertu s-saddu taħajtek u minti xtaraf dak kollu l-bnejt u dak kollu li għamilt f'ħajtek. Bezzani ħafna. Dazzem l-bizzatijak l-bizzatijaj ija li mut unħalli l-tates warajja. Eħ, dik Li ma nafx fejħa jisbicċa. Issa dik suġġettijor li metana immorru biex nġibu għannimal, naraw il-life spam tijaw u naraw għahna kem għanna eta. Għaparti li kitin perżin bitħafna enerġija, jek inti għanzjana, ġibx kitin, ġib kelb ta' imsewi kalm illi li li kajżum Dij... mm. <gat> <gat> um, <gat> <gat> l kumpanija u mandi bżon ħafna enerġija. Għaffariet li nasbu fuqom, nasbu fuqom da' ma nasibx. Għad ma jħseb fuqom, kultatax il-bizati għaj nafxini ġifiri, pero li jettajtint u għasensu nishtiqli li forsi l-qoddi bi kolna ċans iktar nitkelmu fuq l-annemalet. U għatalim, Li rridu nagħmlu, li rridu nagħmlu kampanji sa' biex nagħmlu fuq dawn l-affarijiet. U qatt tamer, kemm tagħmel pratikalment għat mu għax ta' biex tilħaq il kulħadd Il-ħin jagħti jafas mariza, però tisa' album sħriġt inti hekk. Ħa toħroġ iktar mużika. Ej ngħidu hekk, qatt ma tgħid imma naħseb Kważi kollha. Jekk naħseb li nagħmel next one ikun l album ieħor għax hemm ħafna kanzunetti li skoprejt riċentement u li huma żbieħ ħafna. L-aħħar album li ħriġt huwa The Petsy Klein Songbook. Songbook huwa album li huwa jkun fih kanzunetti ta' kantant wieħed. Issa is-songbook ikun mhux bat il-kanzunetti kif irrekordjathom il-kantanta u kopjajthom, imma tittolloq l-stil differenti għal kanzunetta ta' dik il-kantanta, ti l interpretazzjoni tagħha, xa, u per essi pezzi Klein s-sena li għaddit għal 60 sena mil-mew ta' xa, fl-1963, għallura kien 2023. Hrix tal-bom li għu ta' pezzi Klein pezzi il-kantanti illi jina nħares li u ħafna jikonsidraw bħala reġinja tal-muzika kantri, s-għallum il-ġurnata. Kienet Protagonista, fetħet il-bib li l-ħafna kantantinisa, li kienet jitt id-deċidi xitt kantam, mux għalija, li dak iż-żmien kienet xaġa li ma s mara kienet jiktbula u tkanta dak li jiktbula, mux li t-deċidi. kienet totalment differenti. Daw l-albums, dak li kun forsi għat jismana, jissi iktar familjari, musika country, musika gospel xirrit jgħamil Marisa? Jew jikun ta' tjani anka permetz tal-pagġna ta' Facebook, sibuni faċilment, Marisa Damato, tistaw anka t-sibu ta' online, anka mwimwiret ta' diski lokali, ġifiri, jgħak t-fitxu għom s Ekwa. Marisa, nir-ingrazzjak li ġejt għawek, ħat pieċir nisimak immensament. Anka jena, pieċir. Il-knowledge tijak fuq il-muzika country, hija impressionanti, ġifiri, da' ma kienx Ġifiri, jisu fkultat tajtu jifu xforsi dak jikun subscript u l-esta li skript għabli ta' program ta' television, unnek jint bil-passjoni ta' kollu li ta' fuq samtu maħna. Kifu samt il-passjoni li għandek għall-annimali u ta' il-parti favorita oħra għahrati nispera li jasal il messaġġ ukoll ma' semmija ta' dak li għandhom jgħamlu. Grazie ħafna Marisa. Grazie Tal-li kont u bieg ġejna fit tmim edizzjoni oħra tal-program l-intervista tal l-appuntamenti għal-makom u għab għal fuq fu RTK 103 bħal-dan il-ħin kull ġima. Insemmilkom.